Morru id-dar, hekk qal Joe Attard ir-rappreżentant tad-distributuri fi ħdan il-GRTU li l-għexieren ta' distributuri tal-gass li matul il-jum inġabru quddiem l-impjant fil-Qajjenza. Dan wara li għat-tien jum konsekuttiv reġgħu ma kellhomx ċilindri xi jqasmu. Jekk ma ratx jekk iċ-ċittadin ussa jibqa' moqdi, ovvjament ittieħu l-passi meħtieġa wieħed wara li jieħu legalment biex dak li ma għamlitx qabel tara li issa jkun jista' jseħħ. Imma kollox jiddependi jekk l-MRA issa tieħu dal-pass. U jiena nkun iżjed ċar, min mhux kapaċi jerfa' l-pis u jekk min jikkmanda l-MRA mhux kapaċi jerfa' l-pis, jirreżenja. Il-kumpanija Liquigas qed takkuża lill-kumpanija EasyGas li qed tieħu u taħbi iċ-ċilindri tal-gass tagħha. Joe Attard ħeġġeġ lill-Awtorità Maltija għar-Riżorsi biex tieħu azzjoni immedjata bil-għan li l-poplu ma jbatix minn nuqqas ta' gass, fl-istess waqt li d-distributuri ma jagħmlux telf finanzjarju. L-4 filgħaxija l-MRA ordnat li żewġ kumpaniji biex jipprovdu informazzjoni dwar l-ammont ta' ċilindri li għandhom u biex jirritornaw iċ-ċilindri ta' xulxin fi żmien 5 ijiem. B'risposta l-mistoqsijiet ta' One News, il-Liquigas qalet li n-nuqqas ta' ċilindri mhuwiex ġej mill-attività ta' testjar li tagħmel il-kumpanija, dik li jintbagħtu ċilindri l-Italja għat-testing. Qalet li min jagħti jgħid qed jagħmel l-istess diskors bla bażi li qed tagħmel l-EasyGas. Il-Liquigas temmet tgħid li l-EasyGas baqgħet qatt ma ċaħdet li qed tikkapparra ma' 6,000 ċilindru minn tagħha.